Fil-11 ta' frar li ġej, it-Teatru Orfeum fil-Gżira se jilqa' talent tal-mużiċist u ex-kantant tal-Iron Maiden Blaze Bayley. Bayley li ilu attiv fix-xena mużikali sa mis-snin 80. Dan il-kunċert fil-Gżira se jservi wkoll ta' pjattaforma għat-talenti lokali kif se jitella wkoll bis-sem ta' diversi bands Maltin. F'dan il-kuntest, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici rimarka l-abbundanza ta' talent lokali li jeżisti f'pajjiżna, li kontinwament jagħmilna kburin kemm fix-xena lokali u kif ukoll fuq skala internazzjonali. Imwieled Birmingham fl-Ingilterra, Bayley beda l-karriera mużikali tiegħu mal-band Wolfsbane. Fid-dawl li Blaze Bayley ħalla l-ikbar ħoss fix-xena mużikali meta kien membru tal-band Iron Maiden, il-Ministru Bonnici tkellem dwar diversi bands lokali fil-ġeneru tal-metal li jagħmlu suċċess f'tours barra minn Malta. Il-Ministru qal ukoll li minn barra l-importanza li l-mużika għandha fil-kultura tagħna tilab ukoll ir-rwol vitali fl-għaqda tan-nies b'apprezzament tal-format arti li tmur lil hinn mid-differenzi li jeżistu bejn persuni jew saħansitra popli.